32 sena jixel u jitfixxema iżda mhux biss. Franz dan li ilu dażmin kollu jagħmel xogħol ta' sagristan b'dedikazzjoni li ma bħala fil-konkatedral ta' San Juan. Spjegalna li bħal bin is-sena għandu nofsa, missieru li jagħmel nofs seklu jaħdem ta' sagristan fil-Knisja ta' Haltarxin qabdu n-namra. Bħal meta konna llu dak iż-żmien, qed tifhem dak iż-żmien għas-televixin, jien niftakar bla-televixin id-dar, jiġifieri malli nkod niġi mill-iskola jew mix-xogħol. Konna niġu felpa biex nqattaw il-ħin hemmhekk. Fl-istess ħin kont noħob pjaċir. Għax dak parti mid-delizzju tiegħek. Franz qalilna wkoll kif żewġ ħutu huma wkoll sagristana, wieħed minnhom fil-konkatedral ukoll. Iżda jekk missieru xettel fih u fħutu l-ħidma fil-Knisja, mhux l-istess ġara mawlied Franz. Illum hawn ħafna telf tal-karriera ta' sagristan. Pereżempju jiena kellek tliet tfal. Provajt inġibhom għaw, daħħaltom abbatini, imma ma tantx il-mgħu ħafna xitellifhom. Is-sagristan spjegalna kif erba' xhur wara li daħal jaħdem ta' sagristan beda bil-banda. Fost oħrajn serqu l-Caravaggio. Ma hija twerwer, indaħal hija, għax kien insomma danaw. U x'inra l-Madonna mal-art. Ċempilli għalli Franz għalli ħadu l-Madonna tal. Ta' garaffa dat t-iswiq, ċismu għaw għal-restaw, ta' safajna fina fid-djuti tijaj maħadda ħal-ħad. U s-sabba għalli malajja malaj, għalli għax naħseb li serquna. Umbat raġġu ma' wara, raġġu disgrazzi uħra xalli għad disgrazzi daw. Is-sagristan li issa qed jirtira, tkellem magħna dwar esperjenzi sbieħ, fostom l-ewwel żjara tal-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni f'Malta. Għalilna li għandu lali għal-mewt li mqar ma bislux ideh, e kif mal-papa kien hemm sigurtà kbira. Ma naqax li semmilna x-xogħol impenjattiv li kellu fil-konkatedral għal-funerali statali. L-ewwel wieħed li niftakar jiena sono ħenti mamo, Xwireb, Pawlu Xwireb, Akata Barbara, De Marco, Tamintov u Ċensu Dabone. Dawk il-ħati jiena, sitta kbar. Fil-waqt li qabel għala il-bib, sħabu awgurawlu. Franz għalilna mhux se jieqaf e kif se jiddedika aktar ħin għal-festa tal-Madonna tad-Dottrina f'Haltarxin. Fuq kollox li l-Franz nixtiqulu serħan mistħoq wara snin twal ta' servizz f'ġawra li hemm fil-qalba tal-belt, il-Konkatedral. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.